Il-mexxejja tal-pajjiż ingħaqdu flimkien biex jippakjaw kaxxi bl-ikel għall-karità f'attività waqt il-maratona Oħloq Tbissima. Il-maratona bris il-missjonijiet tas-Soċjetà Missjonarja ta' San Pawl tintemm il-Ħadd u ġurnata qabel il-mexxejja tal-pajjiż żaru l-maratona biex iwasslu l-appelli tagħhom. Fost dawn kien hemm il-kap tal-Partit Nazzjonalista Simon Busuttil, akkumpanjat minn Kristina u appella biex kulħadd jagħmel il-parti tiegħu. Kull donazzjoni min-naħa tan-nies illi qegħdin isegwuna hija donazzjoni illi tmur għal dawn it-tfal sbieħ għal din ir-realtà diffiċli imma li fl-istess ħin bin-naqra żgħira tagħna din ir-realtà nkunu nistgħu nagħmluha aħjar. U fil-fatt hija l-missjoni tal-MSSP li tagħmel il-ħajja aħjar tan-nies f'tal-anqas 4 pajjiżi: il-Peru, il-Pakistan, il-Filippini u Malta, permezz ta' dar San Giuseppe, dar li tilqa' tfal fil-bżonn. Father Lewis, saċerdot mis-Soċjetà Missjonarja ta' San Pawl, ilu snin twal imur il-missjoni u jgħin fl-iżvilupp ta' diversi komunitajiet grazzi għal flus miġbura minn maratoni bħal Oħloq Tbissima. Manet News, Father Lewis, spjega li l-missjonijiet tal-MSSP jinkludu mhux biss l-iżvilupp tal-komunitajiet imma qabel xejn il-manteniment ta' min m'għandu xejn xiekol. Idealment, ġifieri ngħinuhom għalhekk ngħinuhom fl-ikel u fil-ħwejjeġ għaliex għax dawn bżiekem m'għandhom xejn, għax tgħidli mhux ħertihom il-qasba mhux ovvja, imma l-ewwel trid tihom biex jgħixu issa. Allura għandna sitwazzjonijiet fejn fil-periferija għandna estremità ta' nies li ħallew il-muntanji ġew lejn il-belt u m'għandhom xejn u jsibu lilna refuġju tagħhom. Imma mbagħad il-missjonarji jibdew jaħdmu biex jibnu knejjes, kċejjen, sptarijiet, djar u faċilitajiet oħra illi jgħinu lil dawn il-komunitajiet fqar jibdew isiru indipendenti. Father Lewis jinsisti illi l-ħidma missjonarja seħħla aktar fil-periferiji tal-ibliet. Għal dal-aħħar 50 sena dejjem għexna u kienet għażla din fit-tarf ma' dawn in-nies li msiekan qed jibdew. Imma ma jibqgħux fil-bidu. Bil-mod il-mod, però minn kamra tibda tiġi dar imdaqsa, minn bniedem li m'għandux xogħol allura l-familja fqira, allura tissapport isib xogħol. Jiġri il-ħajja bil-mod gradwalment tinbidel. Is-Soċjetà Missjonarja ta' San Pawl issa qed tippjana li tibda missjonijiet f'Kuba u fil-Vjetnam. Is-sena d-dieħla l-MSSP talaq 50 sena mill-ewwel missjoni fil-Peru. Il-maratona Oħloq Tbissima tiqpa' tixxandar fuq l-istazzjonijiet kollha lokali sakemm tintemm il-Ħadd.